Is-sena 2021 tibqa' markata għal bidliet b'saħħithom li saru f'pajjiżna, bidliet ambizzjużi u ġieli anke wkoll kontroversjali, iżda riformi li għal darb'oħra assiguraw li pajjiżna mhux qed jiċċekken quddiem l-ikbar sfidi, iżda qiegħed jibdilhom f'opportunitajiet. F'dan is-servizz se nkunu qed nagħtu ħarsa lejn uħud mill-akbar riformi li wettaq pajjiżna tul din is-sena. Din is-sena rat il-proċess ta' divorzju f'pajjiżna isir wieħed iżjed ġust u li jirrikonoxxi r-realtajiet tal-familji Maltin. Permezz ta' emendi approvati u mresqa mill-Gvern, il-partijiet li jkunu diġà separati legalment, jiġifieri b'sentenza tal-qorti jew b'kuntratt, m'għandu jkun hemm l-ebda perjodu ta' żmien ta' stennija sabiex persuna tkun tista' tagħmel talba għad-divorzju. Minnaħa l-oħra fejn il-partijiet ikunu biss separati de facto u t-talba l-divorzju ssir miż-żewġ partijiet flimkien, l-istess partijiet fid-data li jibdew il-proċeduri ta' divorzju jridu jkunu ilhom ma jgħixux flimkien bħala koppja miż-żewġa għal mill-inqas 6 xhur mis-sena preċedenti. Fejn iżda talba ssir minn parti waħda kontra l-oħra, il-partijiet fid-data li jibdew il-proċeduri ta' divorzju jridu jkunu ilhom ma jgħixux flimkien bħala koppja miż-żewġa għal mill-inqas sena mis-sentejn preċedenti. Għall-ewwel darba issa l-liġi tagħmel distinzjoni fil-perjodi ta' żmien għat-tressieq ta' talbiet għal divorzju li jsiru b'mod konġunt u dawk li jsiru b'mod unilaterali minn persuni li mhumiex separati legalment. Imbagħad l-ewwel ta' Ġunju tas-sena li għaddiet tibqa' markata bħala l-jum li fih daħlet fis-seħħ ir-riforma tal-liġi tal-kirriet ta' qabel l-1995 wara li din għaddiet mill-Parlament. Din il-liġi offrit soluzzjonijiet affordabbli qafas legali li jipproteġi kemm lis-sit iżda wkoll l-inkwilin li joqgħod f'post kirja antika. Il-qafas legali laħaq bilanċ permezz ta' benefiċċju tal-kera li jista' jlaħħaq l-10,000 euro fis-sena. Dan fil-waqt li għall-inkwilini li jekkwalifikaw għal protezzjoni, il-benefiċċju jassigura li min jaħdem ma jħallasx aktar minn 25% ta' dħul tiegħu fuq il-kera. Taħt il-liġi ġdida, l-kerjiet qed ikunu stabiliti minn bord apposta sa 2% tal-valur liberu tal-proprjetà. Diskussjoni fuq livell nazzjonali fl-aħħar terz tas-sena ukoll uriet id-differenza bejn il-Gvern li jiddiskuti u jiddeċiedi u l-Oppożizzjoni Nazzjonalista li kontinwament għażlet li ma tiddeċidix. Diskussjoni li waslet biex pajjiżna jgħaddi liġi li rregolarizzat l-użu responsabbli tal-kannabis. B'hekk pajjiżna sar l-ewwel wieħed fl-Unjoni Ewropea b'liġi ta' dan it-tip. In-naħa tal-Gvern ivvutat kollha kemm hi favur din il-liġi li biha persuni li jikkonsmaw il-kannabis għal skop personali u jinstab fuqhom sa 7 grammi ma ssirx prosekuzzjoni kontrihom. Il-liġi ħarset ukoll li min jixtri l-kannabis jirrikorri għal swieq legali u żiedet il-ġlieda kontra t-traffikar ta' droga. Fuq din il-liġi l-Oppożizzjoni għamlet żmien bla pożizzjoni u meta ħareġ l-abbozz Bernard Grech rid il-mertu u qal lill-Gvern ikkupjalu il-liġi. Wara mbagħad kien kostrett qatta biċċiet il-liġi għax dawk li poġġew kap hekk ġaluh jagħmel. Hekk kif din is-sena żewġ partiti prinċipali mistennija jippreżentaw irwieħhom quddiem l-elettorat l-aspirazzjoni li jmexxu lil pajjiż, żgur li dawn ir-riformi ser jawguraw tajjeb li jekk l-elettorat jerġa' jagħti mandat b'saħħtu lill-Partit Laburista u lill-Prim Ministru Robert Abela, il-pajjiż iħares lejn terminu ieħor ta' riformi u bidliet bżonjużi u kuraġġjużi. Pajjiż ġust f'kollox, fil-ġustizzja, fl-ekonomija, fl-ambjent, fil-ġustizzja soċjali. Din hija Malta tal-futur. Għalhekk l-istedina biex tingħaqdu miegħi tingħaqdu magħna tkunu intom l-istilel ta' Tim Malta biex inġeddu Malta flimkien.